Kont taf li l-ġenituri li jaħdmu u li għandhom tfal dipendenti taħt 23 sena jistgħu jibbenefikaw mill-in-work benefit? Jekk il-ġenituri jaħdmu tnejn u tul tagħhom mix-xogħol hu bejn l-10,000 u l-24,000 euro, jew jekk wieħed mill-ġenituri jaħdem inkella single partner taħdem u tħul mix-xogħol u ta' bejn 6,600 euro u 16,500 euro huma eligibbli għall in-work benefit. Mela żgur li jaqbillek li taħdem legalment għaliex minn barra li tkun qiegħed tinvesti fil-pensjoni tiegħek, tista' tkun eligibbli wkoll għall-in-work benefit li jitħallas skont in-numru ta' tfal taħt 23 sena. Ikseb aktar informazzjoni mis-sit www.socialsecurity.gov.mt jew billi ċempel fuq 153.